20% ta' dawk li jagħmlu użu mill-midja soċjali jagħmlu dan għal aktar minn 4 sigħat kuljum. Dan ħareġ minn studju ta' Rethink li ġie ppreżentat mill-Ewroparlamentari Laburista Alexa Saliba. Ftit aktar minn 82% ta' dawn il-persuni jemmnu wkoll li huma avvizzjati għall-istess pjattaformi li qattaw is-sigħat fuqhom. L-aktar pjattaforma popolari tidher li hija dik ta' Facebook fejn imbagħad segwa Instagram. F'konferenza mis-sala tal-Università l-Antika fil-Belt, Aġus Saliba kompla jispjega li 93% ta' dawk li għandhom profili fuq il-midja soċjali jagħmlu użu minnhom kuljum. Kważi 80% li jagħmlu użu mill-midja soċjali jagħmlu dan biex iżommu kuntatt mal-qraba u ħbieb, filwaqt li kważi 57% jagħmlu użu mill-midja soċjali biex iżommu lilhom infushom aġġornati. Alexa Saliba kompla jispjega li minn dan l-istudju ħareġ li kważi kwart tal-popolazzjoni ma tagħmilx użu mill-midja soċjali. Minn dawn, il-maġġoranza tan-nies huma dawk li m'għandhomx livell terzjarju ta' edukazzjoni. L-Ewroparlamentari Laburista kompla jispjega li ftit aktar minn 62% tal-persuni li jużaw il-midja soċjali jgħidu li l-privatezza hija importanti ħafna lihom. Madankollu, minn dawn kienu biss 10% li qalu li jaqraw il-ftehim ta' privatezza tas-siti soċjali u 72% qalu li jinjorawh totalment. F'kummenti ma' One News, Aġus Saliba spjega li minkejja li ħafna għandhom għarfien dwar l-importanza tal-privatezza u ftit li jaqraw il-kundizzjonijiet imposti mis-siti. Għalkemm għandna aktar minn 90% ta' dawk li jużaw il-pjattaformi diġitali li huma aware tal-importanza tal-privatezza tagħhom, tal-informazzjoni personali u sensittiva, u mbagħad meta din immorru għal sitwazzjoni ta' kif nirregolaw dik l-informazzjoni, l-arranġamenti u l-agreements li jkunu qegħdin jidhru sabiex aħna nkunu nistgħu naqrawhom l-ewwel net u ma nafsux accept mill-ewwel, jew inkella nkunu nistgħu naġġustaw il-mod kif dil privatezza tiġi regolata. Ħafna minnha mhux qegħdin jagħmluha. Intant, stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wriet li kważi 9 minn kull 10 persuni bejn is-16 u l-74 sena użaw l-internet tul is-sena l-oħra. L-istess studju wera wkoll li żgħażagħ kollha bejn is-16 u l-24 sena użaw l-internet tul is-sena li għaddiet.